Abbozz ta' liġi li se jressaq il-Gvern se jippenalizza bl-aktar mod aħrax lil min ibabas jew jipprova jbabas kompetizzjonijiet sportivi fosthom xir ta' plejers biex dawn ibijaw il-logħob tat-tim tagħhom. Il-liġi l-ġdida tistabbilixxi li min jinstab ħati jintbagħat direttament il-ħabs mingħajr possibilità ta' sentenza sospiża jew parole. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport, Clifton Grima, qal li dan juri biċ-ċar li l-Gvern huwa kommess li jġieled kull tip ta' korruzzjoni jew ta' influwenza esterna fl-isport u kien dan il-Gvern li wera l-interess u nieda liġi ġdida biex jiġġieled dan il-fenomenu li ma jeżistix biss f'pajjiżna. Dan il-liġi ħajkollha pieni aktar ħorox, pieni li jirriflettu l-interessi kummerċjali marbuta mal-isport illum il-ġurnata, kif ukoll il-pieni aktar ħorox kemm dawk penali fis-sens li priġunerija effettiva fejn jista' jkollok possibilment sentenza sa 5 snin ħabs effettiv meta wieħed jikkonsidra anke l-aggravi u wkoll multi li huma ferm aktar għoljin minn dawk eżistenti llum. Huwa spjega li l-liġi l-ġdida intitolata Att dwar il-prevenzjoni tal-korruzzjoni fl-isport se tieħu post l-att dwar il-prevenzjoni tax-xiri tal-plejers. Il-liġi l-antika ilha 42 sena u għalhekk ma tirriflettix is-sitwazzjoni tal-lum. Naħseb illi wasal iż-żmien li jkollna liġi li b'mod realistiku tirrifletti dak li huma realtajiet fid-dinja tal-lum il-ġurnata, ġifieri dinja li rat avanzi teknoloġiċi kbar u kunċetti li forsi ma kinux qegħdin qudiem il-leġislatur propju lura fis-snin 70. Dr. Grima qal li l-liġi mhux se tagħmel distinzjoni jekk ir-reat isirx f'Malta jew barra minn pajjiżna. Qal li l-liġi mhux se tagħmel distinzjoni wkoll dwar jekk il-persuna jkunx Malti jew barrani. Huwa spjega li f'Awwissu li għadda, is-Segretarjat ħabbar konsultazzjoni pubblika u twaqfet task force bejn il-Gvern, il-Pulizija, l-Avukat Ġenerali, l-MFA u entitajiet oħra biex jiġġieldu dan il-kankru fl-isport waqt li semgħu x'għandhom xi jgħidu anke għadd ta' entitajiet sportivi. Il-Gvern mistenni jressaq dan l-abbozz ta' liġi fil-Parlament fil-ġimgħat li ġejjin u mistennija tgħaddi mill-Kamra b'mod unanimu.